Fair play? No way. Ma'kom nimxu għajna lajn u sinna l-sinna. Ek jintem l-artiklu miktub minn Alfred Grishti li kien ippubblikat fil-ħarġa tal-Orizzont tal-24 ta' Jannar, attak dirett fuq il-Partit Nazzjonalista. Alfred Grishti llum jokkupa l-kariga ta' Chairman tal-ITC, il-Korporazzjoni għax-xogħol u t-taħriġ. It-twemmin ta' Alfred Grishti kif espress f'dan l-artiklu huwa bħal dak li jemmen il-kandidat laburista għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew, l-eks Prim Ministru Alfred Sant. U għal kull sinna, nieħdu sinna, għal kull għajn, nieħdu għajn. Minkejja li llum jokkupa karigu uffiċjali u indipendenti u li mhux suppost li tiċċappas politika partiġjana, fl-artiklu tiegħu Alfred Grishti juża termini baxxi partiġjani biex jattakka lill-Oppożizzjoni Nazzjonalista, b'mod partikolari lil kap tal-Oppożizzjoni, Simon Busuttil. Alfred Grishti jipprova jirridikola lil kap tal-Oppożizzjoni u jiddiskrivih bħala dak il-bravu li qal li se jitlob lill-Gvern biex fid-dawl tal-vot tal-Parlament Ewropew isir dibattitu b'urġenza dwar din il-kwistjoni fil-Parlament. Aktar il-qudiem fl-artiklu jiddiskrivi bħala arroganza grassa it-talba tal-kap tal-Oppożizzjoni għal fair play fid-dibattitu parlamentari. Kien hawn li Grishti qal li tweġiba lil dawn in-nies trid tkun waħda sempliċi, fair play, no way. U jkompli biex jgħid li mal-Oppożizzjoni il-Gvern għandu jimxi għajna lajn u sinna l-sinna. Dan l-artiklu wassal għal kritika mill-Ministru Evarist Bartolo li llum huwa politikament responsabbli mill-ITC. Ma dan l-istazzjon, Evarist Bartolo dikjara li hu ma jaqbilx mal-kummenti ta' Alfred Grishti, kummenti li fi kliem Evarist Bartolo jeħduna lura t-testament l-antik. Ma naqbilx ma dak it-tip ta' kitba. Ma naqbilx ma dak it-tip ta' kitba. Ma aħna qegħdin fit-testament l-antika. Tikkundanna dan il-kitba? Jiena żgur li ma nagħmilx. U ma naqbilx li ssir dik it-tip ta' kitba. Ma naqbilx li ssir dik it-tip ta' kitba. Meta mistoqsi dwar x'passi se jieħu, il-Ministru Evarist Bartolo qal li se jkun qed ikellem lil Alfred Grishti. Nkellmu żgur. Għajna sinna l-sinna nispiċċaw bla snien u bla għajnejn. Gandhi jekk kellu raġun. Għandna bżonn is-snien u għandna bżonn l-għajnejn. Min barra li huwa Chairman tal-ITC, Grishti preżentament huwa s-Sindku Laburista ta' Ħażebbuġ. Huwa kien ikkontesta żewġ elezzjonijiet ġenerali f'isem il-Partit Laburista. Hu Alfred Grishti, Ivan Grishti, huwa kandidat tal-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew f'isem il-Partit Laburista.